farmaners who vicin data fa elezioni generali, victarin hul impressioni li Labour ridu jatuna messaggi huma stess min l-aktar ċari kemm dan huwa partit li mhu veru xejn modern, mhu veru xejn progressiv, anzi partit maġun mal-passat. Kenna eżempju riċenti u ċar ħafna. Kenna l-eżempju tal-laqa li inżammet segreta li kenna nsiru nafu biha minn aġenzija ta' l-aħbarijiet tal-istess Korea ta' fuq, fejn il-mexxej laburista iltaqa mal-ambaxxatur ta' dan il-pajjiż. U x'kien il-messaġġ li ingħata hemmhekk? Li wienet ingħata messaġġ u da ma kienx miċħut li mhux biss Dr. Joseph Muscat jekk ikun Prim Ministru jrid ikun hemm l-iktar relazzjonijiet mill-viċin mal-Korea ta' fuq, imma jrid ukoll li jkun hemm kuntatt mill-viċin fil-livell ta' partit. Kenna mbagħad ir-referenza tiegħu għal prinċipju ta' sovranità tal-pajjiżi meta illum id-dinja kollha tattakka u tikkritika bl-iktar mod assolut l-esperimenti li l-Korea ta' fuq qiegħda tagħmel permezz ta' użu ta' armi nukleari. Il-ċaħda li saret mill-kamp laburista hija limitata għal dan il-punt, imma lanqas ma tiċħad li saret din l-enfasi li fl-opinjoni tiegħi ma kienitx meħtieġa fuq li noqogħdu nirrispettaw sovranità ta' pajjiżi meta qed nitkellmu fuq dak li għandu jkun prinċipju li għadna l-koll. Jiġifieri l-prinċipju li nikkundannaw dawn it-tip ta' esperimenti minnaħħa tal-Korea ta' fuq, li għandna nikkundannaw is-sistema dittatorjali ta' pajjiż bħal dan, u li żgur li f'Malta li trid tkun pajjiż li tinġenera x-xogħol, li tinġenera l-istabilità, li tagħmel dak kollu meħtieġ biex toħloq il-ġid għal ħaddiema tagħna, m'għandha qatt żgur tarġa' tmur lura għal din il-politika żbaljata tal-Partit Laburista li tfakkarna meta kienu fil-gvern u meta kienu firmaw trattat segret mal-Korea ta' fuq biex Malta tirċievi armi, armi biex jistgħu jintużaw kontra l-istess poplu Malti, armi li kienu intenzjonati biex attaparsi nżommu l-kontroll tal-massa, trattat li kien ħamrilna wiċċna ma' kull imkien. U fl-interess tagħna li aħna naħdmu biex nassiguraw li l-isem tajjeb ta' Malta ma jarġax jiċċappas politika bħal dik.